Fil-bidu ta' dan ir-Randan Imqaddes, il-Mulej jitlobna li t-triq li bdejna llum bħala xhud ikollha lill-Missier. Hekk isejjaħlu Ġesu għal 3 darbiet. Alla li huwa Missierna u li jara dak li hu fil-moħbi. Alla li kapaċi wkoll irott jagħti l-premju. Ħafna drabi il-ħlas tagħna infittxuh f'din id-dinja. L-ewwel tagħliema li jrid jagħtina l-Mulej illum hija li ninfatmu minn din ix-xewqa li l-ħlas tagħna ikun immedjat u ta' din id-dinja. Imma l-ewwel atteġġjament tagħna jrid ikun abbandun, fiduċja kbira fidejn il-Missier li jara fil-moħbi u li jaf irott meta jkun il-waqt. Minu dan il-Missier li jara fil-moħbi? Huwa dak li kapaċi jiżen il-qalb, li kapaċi jagħti ġudizzju li huwa veru fuq il-karità tagħna, it-talb tagħna u s-sawm tagħna. Fit-tmiem dan il-pellegrinaġġ li bdejna llum, aħna se nisimgħu fil-lejl qaddis tal-Qbad lill-Apostlu Missierna jistedinna biex ngħixu bir-rażan, bit-tjieba u bil-ġustizzja. Is-sawm jgħinna nikbru fir-rażan. It-talb jgħinna nikbru fit-tjieba. Il-karità hija r-ruħ tal-ġustizzja. Għaliex is-sawm jaħdem fuq istint qawwi tagħna, dak li aħna nitrejqu u nieklu biex nippreservaw lilna nfusna, u għalhekk meta bis-sawm nitgħallmu inliġmu l-istinti qawwija tagħna, nitgħallmu ir-rażan. It-talb idaħħalna f'intimità ma' Alla. Huwa r-ruħ ta' kull tjieba. Mentri l-karità tħares lejn il-proxmu tagħna. U l-ewwel karità mal-proxmu tagħna hija proprju l-ġustizzja. Għalhekk Ġesu jinsisti li dan il-vjaġġ irid jibda fil-qalb tagħna. Mhix kwistjoni ta' dak li jidher minn barra biex il-ħlas jagħtuhulna n-nies meta jaraw il-karità tagħna, it-talb tagħna, is-sawm tagħna. Imma aħna rridu naħdmu fuq il-qalb tagħna fejn tinbet il-vera karità u l-ġustizzja, fejn jinbet il-veru talb u tjieba, fejn jinbet il-vera sawm u r-rażan.
Fid-dawl tal-ewwel qari, il-kelma tal-Alla tistedinna wkoll biex narfu li għandna bżonnu dan l-istaġun li bdejna llum. Għandna bżonn iż-żabbra li r-Ruħ tagħmel fir-Randan u niftakru fil-kelma ta' Ġesu. Il-fera li tagħmel il-frott, il-Mulej, il-Missier li huwa l-bidwi tad-dilja jiżbora biex tagħmel ħafna frott. U għalhekk ejjew b'umiltà kbira u b'fiduċja fl-għajnuna u l-grazzja ta' Alla nissottomettu ruħna għal dan iż-żmien ta' żabbra. Ta' meta mill-ħajja tagħna nippruvaw inneħħu xi vizzju li qiegħed jaħkimna, nippruvaw inħarsu lejn il-proxmu b'sens ta' vera ġustizzja u karità, nippruvaw inħarsu lejn anfusna b'sens kbir ta' dixxilpina li wassalna għar-rażan u fuq kollox li t-talb tagħna ikun talb ippurifikat għaliex huwa talb fil-kamra tagħna ta' ġewwa. Dak li jinbet, jikber u jifjorixxi fil-qalb tagħna. Mulej, kun int ix-xhud tagħna f'dawn l-40 jum qaddiesa. U aħna li minnaw ftit ieħor se nagħmlu qatt ta' umiltà u niftakru fil-bżonn tagħna li nikkonvertu. Ħallina nersqu lejk u ngħidulek li għandna bżonnok biex inti tnaddafna ħalli fil-jum qaddies tal-għid tal-qawmien tiegħek aħna niġġeddu billi nġeddu l-mamudija tagħna, niġġeddu billi nilqgħu minn għandek il-grazzja u l-ħniena tiegħek.